Ammont rekord ta' studenti fi skel sekondarji għażlu suġġetti xjentifiċi, 550 studenti jażlu l-bioloġija u 300 jażlu l-kimika. Għal dan il-Ministru Evarist Bartolo għad konferenza fil-Life Sciences Park mal-Ministru Helena Dalli li tkellmu dwar żewġ korsijiet fid-Dipartiment tal-Farmaċija fl-Università ta' Malta. Id-dottorat fil-farmaċija f'livell 8 u l-baċellerat fix-xjenza fit-teknoloġija farmaceutika jippreparaw lil gradwat fuq aspetti ta' produzzjoni, manifattura, żvilupp ta' mediċini ġodda u s-saħħa u s-sigurtà tal-pazjent fost l-oħrajn. Il-prospetti ta' xogħol f'dan is-settur huma kbar, kif spjegat il-professur Lillian Azzopardi. Peress li l-industrija farmaceutika mhux hawn Malta biss fid-dinja kollha qed tiżviluppa biex dejjem tħares għal iżjed mediċini iżjed dawk li sejħulhom iżjed ikkumplikati, allura l-proċessi qed isiru iżjed twal jew jirrekjedu iżjed steps u allura ħafna iżjed bżonn ta' manpower li huwa kwalifikat biex iħares kemm lejn kif qed nimmanifatturaw ix-xjenza kif ukoll però lejn is-sigurtà. Ix-xhieda ta' dan huwa Andrew Kawki, student li jonqsu sena oħra biex ilesti l-kors. Dan il-kors jippreparak ħafna għal diversi setturi fil-industrija tal-farmaċija u kif ukoll fi skill sets li inti tista' tuża personalment f'ħajtek. Selin Bsajla li se tiggradwa sena d-dieħla tispjega kif il-kors ibbażat fuq 3 snin jinvolvi kemm l-aspett teoretiku f'forma ta' letturi u kif ukoll tagħlim prattiku. L-internships ikunu ta' xarrej f'kull sena u nemmen li huma importanti ħafna għax joffru hands-on experience lill-istudenti biex jifhmu eżatt x'jixtiequ jaħdmu wara li jiggradwaw. Rappreżentanti mill-kumpanija Actavis u Aurobindo, żewġ kumpaniji ewlenin fis-settur f'pajjiżna, taw tifsira lil dak li qalet il-professur Azzopardi. Fid-dawn li pajjiżna huwa katalista l-opportunitajiet ġodda fis-settur, Azzopardi appellat lill-istudenti li deħlin l-università. L-opportunitajiet li ħajkun hemm 3 snin oħra huma ikbar minn dawk li għandna llum u llum ġa għandna opportunitajiet iżjed milli għandna gradwati. Dawn il-korsijiet katru l-ħiliet neċessarji li titlob l-industrija farmaceutika f'pajjiżna huwa ideali għall-ispiżjara li jixtuq javvanzaw fil-karriera tagħhom permezz ta' aktar għarfien. Għaldastant il-Ministru Helena Dalli ħeġġet lill-istudenti li jaraw karriera fil-qasam tax-xjenza biex jażlu dawn il-korsijiet fid-dawn lill-mistoqsija x-xogħol fis-settur kull ma jmur qed tikber. Meta spiċċajt il-kors, għandek prospetti tajbin f'diversi oqsma li nistgħu naraw pereżempju 5 tipi differenti u allura m'intix qed tidħol f'qasam wieħed, imma għandek il-flessibilità li meta gradwajt tista' tarġa' tagħżel minn dik il-flessibilità li jtik il-kors.